Jade Rota Calleja hija l-ewwel tarbija li twieldet f'jum il-Milied. Hija twieldet fis-sagħtejn u żewġ minuti u hija l-ewwel wild tal-koppja Calleja u Rota. Il-lejl tal-Milied kien wieħed impenjattiv għas-sala tal-maternità, hekk kif bejn it-43 minuta ta' filgħodu u l-35 minuta ta' filgħodu twieldu 3 subien. Wara jom twieldu 3 ibniet bejn is-7 u 52 minuta ta' filgħodu u d-9 ta' filgħodu. U fid-9 u nofs u żewġ minuti reġa' twielet tifel ieħor. Qabel it-tokki ta' nofs il-lejl propju fil-11 u nofs ta' filgħaxija twielet it-tifel Matteo Borġ, it-tieni wild għall-koppja Alexia u Noel Borġ. Ommu Alexia stqarret il-ferħ li ħasset x'in irċevit dan ir-rigal speċjali lejliet jum il-Milied. Kienet grazzja minn Alla li fil-Milied irċivej dan ir-rigal sabiħ. F'jum il-Milied is-sala tal-maternità fl-isptar Mater Dei komplet bil-ħidma tagħha. Spikka s-sens ta' ferħ fost l-infermiera u l-L-Ewwel li minkejja ma qattawx jum il-Milied mal-eżiż tagħhom iċċelebrawh mal-ġenituri li f'dawn iż-żminijiet ta' festi irċivew l-isbaħ rigal. Huwa xi ħaġa sabiħa huwa fid-dover tagħna li naqsmu il-Milied magħhom u nieħdu gost li naraw il-ferħ ta' dan nies li jkollhom wild ġdid. Hija ġurnata sabiħa bħas-soltu, bħal ta' kuljum. Nifmu l-fatt li għalkemm maħniex inqattaw din il-ġurnata mal-familja tagħna. Is-servizz tagħna jrid jibqa' dej ma jistax jieqaf. Awguri lil dawn il-ġenituri u grazzi lill-infermiera kollha tal-isptar Mater Dei għall-ħidma impeccabbli tagħhom. Happy Christmas! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.